Fil-ġimgħat li ġejjin se toħroġ sejħa pubblika biex jitnieda proġett ta' riġenerazzjoni tal-Pjazza tal-Baħrija, proġett ieħor ta' spazju miftuħ. Dan tħabbar waqt żjara lix xogħlijiet li qegħdin isiru bħalissa mid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi madwar il-Kappella ta' Twelid tal-Verġini Marija magħrufa bħala ta' Qasam. Fir-Rabat mis-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia u s-Segretarju Parlamentari għall-Indafa Pubblika Glenn Bedingfield. Il-kappella li tinsab fiż-żona magħrufa ta' Għexierem inbniet fi żmien tal-1550 u ġġor sinifikat kulturali importanti għall-lokalità tar-Rabat. Wara li għal 20 ta' snin iż-żona tagħha tħallit f'abbandun, fix-xhur li għaddew inbeda xogħol ta' tisbieħ fosthom pavimentar ġdid u sistema ta' dawl ġdid li jikkumplementa l-arkitettura barokka tal-kappella. Farrugia nfasizza dwar kif it-tisbieħ fiċ-ċentru tal-lokalitajiet tagħna u t-titjib taż-żoni pedonali li jdawru l-wirt arkitettoniku tagħna huwa essenzjali għax jinħolqu komunitajiet iktar notfa, abitabbli u kulturalment vibranti. Ser nibqgħu ninvestu fin-nies, ser nibqgħu ninvestu fil-komunitajiet tagħna. U l-impenn tagħna bħala Public Works bħalma minna matul din is-sena fejn imbarkajna fuq 7 pedonali ġodda madwar il-pajjiż, ser naraw il-matul is-sena li ġejja inkomplu naħdmu bis-saħħa flimkien mal-Kunsill Lokali tagħna sabiex nagħtu lura l-komunitajiet postijiet isbaħ, postijiet siguri, postijiet aċċessibbli għal kulħadd. Min-naħa tiegħu, is-Segretarju Parlamentari għall-Indafa Pubblika spjega kif il-budget tas-sena li ġejja li għadu kemm ġie ppreżentat jgħin lin-nies b'mod individwali u fuq livell komunitarju b'investiment ikbar fiż-żamma tal-lokalitajiet. Il-flus li għaddinna l-Ministeru tal-Finanzi ninvestuhom fil-komunità għaliex aħna nemmnu illi għandu jkun hemm investiment fil-komunità u ngħinu lin-nies mhux biss b'mod individwali imma anke wkoll b'mod kollettiv.